Jinsab fi stadju avvanzat il-bini fuq żewġ siti ġodda ta' akkomodazzjoni soċjali f'Ħal Kirkop. Iż-żewġ siti Triq Salvu Sacco u Triq il-Fieres f'Ħal Kirkop se jkunu qegħdin jinbidlu f'saqaf għal 26 familja fil-bżonn. Proġetti jħarsu wkoll iż-żoni u r-residenti tal-madwar. Il-proġett fi Triq Salvu Sacco mhux biss se jkun qed joffri tmintax-il l-appartament ta' housing soċjali ġdid, iżda jinkludi wkoll żona komuni ta' 150 metru kwadru. L-appartamenti qegħdin jinbnew f'sit ta' 500 metru kwadru, appartamenti li kollha se jkunu aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Il-proġett fi Triq il-Fieres se jkun qed joffri 8 appartamenti ġodda u 6 garaxxijiet li qegħdin jinbnew fuq sit ta' 370 metru kwadru. Appartamenti spazzjużi li wkoll huma kollha aċċessibbli għal persuni b'diżabilità u li fil-maġġoranza tagħhom jinkludu 3 kmamar tas-sodda. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay qal li huwa sodisfatt li x-xogħlijiet f'dawn is-siti qegħdin jimxu b'ritmu maġġel sabiex issir differenza tanġibbli fil-ħajja ta' dawk li se jkunu qegħdin jibbenefikaw minnhom. Wieħed mill-miri ewlenin li għandha l-Awtorità tad-Djar huwa bla dubju li tindirizza persuni li qegħdin fuq il-lista tal-akkomodazzjoni soċjali. U allura llum qegħdin b'mod regolari flimkien mal-Ministru Galles inżuru sit wara ieħor li fuqu flimkien mal-periti isset naraw verament is-sodisfazzjon tax-xogħol li qed tiegħek. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes spjega li meta wieħed iżur dawn is-siti jinnota d-dettalji qegħdin jinkludu dawn il-proġetti. Dan bil-għan li dawn il-binjiet ikunu ta' kwalità. Bl-iskop li nindirizzaw mhux biss l-issue tal-waiting list imma wkoll qed tindaħlu l-element ta' kwalità u anke l-komunità nnifisha li ħajkun hawn ukoll faċilitajiet komunitarji marbuta ma' dawn il-binjiet. L-iskop huwa l-housing mhux biss tindirizza il-waiting list ta' nies li qed jistennew għal housing soċjali imma wkoll wettqu wiegħda oħra li anke dawn il-proġetti ħallu marka u avvanz soċjali f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.